Minn żona abbandunata li spiċċat tintuża l-parkeġġi ta' trailers u li kienet iddominata minn abbuż ta' rimi ta' skart, fit-tliet ġimgħat oħra se tinbidel f'żona ta' rikreazzjoni ġdida b'investiment ta' madwar 40,000 euro. Qed nitkellmu dwar iż-żona viċin il-kumpless sportiv tal-klabb tal-futbol ta' Qormi u ċ-ċimiterju tal-lokal illi issa se tinbidel f'parkeġġ għar-residenti u open gym. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal ix-xogħlijiet se jsiru mill-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u jagħmlu parti minn 95 proġett li se jsiru fatt tal-lokalitajiet b'investiment ta' madwar 42,000 euro. Is-Sindku tal-lokalità Ġeżmont Aquilina esprima sodisfazzjon għal dan il-proġett għax fi kliemu ż-żona se ssir waħda aċċessibbli u li se toffri wkoll opportunità lil ġenituri li jkunu qed jistennew lil uliedhom jagħmlu t-taħriġ biex huma wkoll jagħmlu xi forma ta' eżerċizzju.